Għawdex se jkun il-post fejn se jibdew jidħlu l-ewwel bidliet fir-rotot tat trasport pubbliku. It-tibdil jinkludi żieda annwali ta' aktar minn 96,000 kilometru kif ukoll żieda terba' karozzi tal-linja mal-10 li diġà hemm illum. Il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi spjega li l-bidliet se jibdew minn nhar il-Ħadd li ġej u se jidħlu gradwalment biex jilħqu jindraw mill-pubbliku. Ħanibdew minn Għawdex biex nintroduċu il-rotot il-ġodda u f'dan jfisser li jkun hemm se jkollna 35 bus stop ġodda, se jkun hemm madwar 100,000 km ġdid ta' rotot, ifisser jkun hemm karozzi iktar frekwenti. U dan se jibda immedjatament jara bl-iskeda tas-sajf u bir-rotot il-ġodda. Bħala parti mill-kampanja ta' informazzjoni Transport Malta qed qassam ktejjeb fid-djar kollha f'Għawdex biex tispjega t-tibdiliet li saru. Il-Ministru Joe Mizzi fakkar kif l-aħħar ġimgħa kienet waħda b'diversi inizjattivi fis-servizz ta' trasport pubbliku b'mod partikolari mill-aspett soċjali. Fejn dawn kellhom il-karta safra ma kienux qed jiġu smati bħal dawk li għandhom il-karta il-blu. Dan ifisser illi fejn qabel dawk kienu jeħlu 6 euro 50 cents fil-ġimgħa, illum jeħlu 2 euros. Barra minn hekk esprima sodisfazzjon tiegħu għar-rispons pożittiv li kien hemm għal tal-linja card. Il-tibdil fil-kultura illi il-poplu Maltiċi ndori li jixtri l-biljetti mill-karozzi u dawna jidher illi bil-konkurrenza li hemm biex jieħdu l-karti ġdida jidher illi daħlet sew u allura dan jħalli riżultati pożittivi għax kull hemm inqas niġġies il-karozza tal-linja tqas iddum u anke konġestjoni tat-traffiku.